Mittomna taraba organika. Iltqajna ma' Joe Xiberras li ilu 20 sena b'ċertifikat ta' bidwi organiku fejn fl-eliq tiegħu li ħadnu fihom ukoll ix-xari irnexxielu jibni ekosistema għal ħaxix tal-Borma. It-tiġiġ tal-bajt, in-naċ u l-mos jipproduċu biss prodotti organiċi. Xiberras huwa xempju ta' tibdil minn bidja konvenzjonali għal bidja organika u spjegalna kif dan kollu il-kimika ma tidħol imkien imma jintużaw biss rimedji naturali minn ħwawar u ħaxix indiġenu fil-waqt li jintuża ukoll kontroll bioloġiku. Fisrinna fid-dettall xi tkun l-agrobiodiversità fejn b'entużjażmu li ma bħalu għalinna li l-pjanti kollha jikbru ma' xtieli oħrajn li tħawlu apposta bħal frawli, basal u kull tip ta' ħaxix ieħor tal-Borma. Stqarmana kif l-eliq tiegħu jitkabru wkoll kull tip ta' ħwawar differenti u pjanti indiġeni li jintużaw bħala rimedji naturali kemm sabiex jitfejjaq u jiġi evitat il-mart. Joe Xiberras għalinna li fit-tmien tiegħu jikbru wkoll b'mod naturali u jkatru għatta speċi ta' insetti meqjusa essenzjali biex jeqirdu l-insetti edewwa. Huwa urina wkoll nases li jagħmel huwa stess apposta permezz ta' fliexken tal-plastik biex jaqbad dawn l-insetti li jagħmlu ħsara fil-bidja. Bidja organika hija llum aċċettata fl-Unjoni Ewropea fejn jirrigwardjaw 4 prinċipji: il-prinċipju tas-saħħa, il-prinċipju tal-ambjent, il-prinċipju tal-kura u l-prinċipju tal-fairness, fejn il-konsumatur min jixtri prodott għandu id-dritt għal valur li jħallas tal-flus ikollu l-valur ta' dak il-prodott organiku, fejn fil-bidja organika la jintużaw GMOs, la tintuża kimika sintetika bħal pereżempju wkoll weed killer, erbiċida, però barra minn hekk inti għandek l-annimali fejn jitlu trobiet għall-annimali illi igawdu ċertu il-welfare tagħhom, igawdu huma il-kobor ukoll u jiġru barra. Mario Salerno li huwa fermentiż f'dan il-qasam fil-waqt li ħeġġeġ lil aktar bdiewa biex jaqilbu għal bidja organika minn dik konvenzjonali, spjegalna eżatt xi tkun bidja organika. Rajna wkoll kaxxi apposta fejn jitrabbew in-naħal fejn permezz ta' studju li huwa għaddej wieħed iqabbel l-imġiba tan-naħla Maltija ma' dik Taljana fuq l-istess tip ta' art. Joe Xiberras kellu kliem ta' inkoraġġiment għal dawk li bħalu jixtiequ li jaqilbu minn bidja konvenzjonali għal dik organika. Tlabnieh jgħidilna x'għandu jagħmel xi ħadd li jrid jaqbad din it-triq. Li rwet għandu jagħmel huwa il-motiv edukattiv, jagħmel korsijiet jiġu organizzati kemm il-MOM, kemm mill-Jobplus u entitajiet oħra. Jara li il-prodotti li juża ma jużax prodotti sintetiċi. Illum ħafna prodotti jistgħu jużaw u jieħu pariri tal-esperti kemm tal-gvern kif ukoll ta' entitajiet privati.